L-isperma tiġri wara l-bajda, mhux il-bajda tiġri wara l-isperma. All right? Fejn u qal meta ġi Tidax! U hawnhekk nitolbu għal Malti li qed jiġi massakraġġu dik il-villa kuljum. Dan huwa Love Island u minn hawn nixtieq nirringrazzja lil kulħadd tal-kummenti ma ġan kemm għalina l-aħjar mill-proprjetà. Ma hux ix-xroba ma vera, U sinjuri jekk għandkom xi idea li tistgħu ittu għalina jew forsi xi filosofija jew xi affarijiet. Tiddejqux tip sadarjali.com. Kuljum dal programm ikun fl-7 fuq Sadarjali. Isma' jekk ħanek fuq filosofija ma naħsibx għandhom jieħdu tagħna. Imma jekk tittifhem il-perli, l-affarijiet li jgħidu ġewwa l-villa huma ħafna ikbar milli sejt il-bniedem komuni. U dan għadu biss bidu, sinjuri. Mela, waħda mill-ewwel filosofiji kbar li kważi Taqbelek il-bar tisma'. Gus Pimpernels hija ta' Elenja illi it-tnejn qalet propju il-bioloġija tal-bniedem. Għalek ċaġa dwar l-isperma. X'jismu dak Darwin, propju isma'. Dajra sabiħa, dajra ta' xobli. Le, raġel. Era mod kontrollata. Mod kontrollata. L-isperma tiġri wara l-bajda, mhux il-bajda tiġri wara l-isperma. All right? Raġel jiġri wara l-mara. Sawa, hekk timx natura. Mela jien nifhmu ftit qed tajt. L-isperma tiġri wara l-bajda, mhux il-bajda wara l-isperma. Roġol jiġri wara l-mara, hekk timxi in-natura. U f'daw ftit jiem li issa ilu li daħal Edward. Scissorhands. Għajt issa jixbu ftit ukoll. Nistgħu ngħidu li l-ewwel qal li għandu vera self-esteem baxx imma qed ngħidlek m'hemmx waħda li ma darix, Vanessa dara, ir-Rakel dara, il-Kanna dara. X'kan, Kijana, kemm għandhom ngħidlek ja qasra. U kif taqbad tgħid, kien hemm mument fejn u qal meta ġi Tidax! Ma dajx dak għax sponsor, ma preżim mhux tagħna niblejb jaqulu, fimt? Eżempju provieħor, ejja. Eżempju, Hermanos huwa sponsor. Tinstema dik. Kemm eżempju. Tifhem kif taħdem il-biċċa xogħol. Issa, insomma, kif ġi dak, biex ma semmux xi blejb jawni, qal illi kien naqa' boċċu, u għandna ta' kemm jista' jkun boċċu. Madonna kien boċċu araħ. Id-dubbajna wkoll ritratt ta' Elenja. Issa dej ma kien iġbuċċa, imma hemm xi affarijiet illi tbaċċu minn mindu kienet nara żgħira, ja. Din ukoll Elenja qabel skoprit il-bleach, insomma. U din kejra, u jekk tinnota sew fis-salini hemm Jake. Kien diġà qed jiġri warajha. Fader. Ix-xellerati ta' Love Island. Għalfej ix-xellerati, x'għamilna? Ma tatni l-kurzita u provajt nara ftit minuti mill-Love Island u emminni kelli l-logna til-quddis kollu l-Fader Mario għax ma stajċ il-mqaddes, għax bil-ħsieb għadni naħseb fil-ħazen li rajt. Bil-ħsieb biss għax bl-mejli għax raġel sot. Veru, Feder, għandek raġun, hemm naqra l-ħames post. Semmijomx, Sander. Hemm dik Kijana, kollox jidbandu. Għax ħanarġa nidneb. U jena, jekk tippermettili, ħannuża propju dan il-programm Love Island biex nitlob għal dawk ta' Love Island. Tina permess? Mela, jekk dejjem nistgħu ngħinu aħna bil-qalb kollha faqqa. Minn hawnhekk nixtieq mal-ewwel nitlob sabiex Kira ikollha ftit mumenti mingħajr dak il-fitt ta' Jake. Di ver, ismana tolbuk mulej, ismana. Nitolbu wkoll sabiex Edward forsi Iva jaqaf jixroba ftit għax hemm minni għajja l-kulħadd ħatkun diffiċli di imma talb jasal. Nitolbu. Ismana tolbuk mulej. Minn hawnhekk niftakru f'nies bħal Dunkarm illi tawna Malti b'saħħtu ħafna u hawnhekk nitolbu għal Malti li qed jiġi massakraġġu dik il-villa kuljum bi kliem bħal jivvajbja, napproċċja u oħrajn. Ismana nitolbuk mulej. Frilna nitolbuk mulej ukoll. Minn hawnhekk ukoll talba speċjali
Għal-Punisher illi m'għadux magħna, tih il-mistrieħ ta' dejjem, illi ħareġ minn ġol villa wara isu 10 minuti kemm dam taħseb, kemm dam? Dam kem seta. Dan kemm seta. Assistam responsorjali dum iktar minnu u ħanajdlek minn hawnhekk niftakru fih nasbu ftit fih. Fejn hu l-Punisher bħalissa? Mhux probabbli jilgħab il-PlayStation. Xi FIFA il-Punisher, jew minna Fortnite. U l-dawk li qed jispara jimmaġinhom buċċelenja. Jew inkella buċ Edward u jisparalu u jirrabja minn ġewwa x-ċaħduh milli jmiss 20,000 euro bidejh. Pero xorta waħda jaf illi issa. Game over. Spiċċa kollox. U għalhekk nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U dak kien La Violent tal-lum, sinjuri ta' għada fis-7 ta' filgħaxija, tinsewx like, follow, share, subscribe, skont fuq li ma ċanel taraw għamluha. U aħna bħas-soltu nagħmlukom dik id-daqsxejn ta' kompetizzjoni il ħajrebaħkom xi ħaġa grazzi għall-sponsors ta' La Violent. Bejnielkom mill-Alessandro wara xi sponsor. Għajdunna li mu. Mux vera, bejni u l-kom. Ċaw għada.